F'waħda mill-aktar kampanji diviżivi tul l-istorja tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija inħatar bħala id-disa kap tal-partit. Għal-kuntrarju ta' bosta indikazzjonijiet, huwa kiseb ftit aktar minn 52% tal-voti. Elezzjoni li għalija kien hemm il-fuq minn 8,000 tesserat li jażlu li ma jeħdux sem fiha. Skont l-eks kap tal-partit Simon Busuttil, għal din l-elezzjoni kellhom jivvutaw 23,000 tesserat, iżda kienu biss 65% jew 14,700 li xeħtu l-vot tagħhom. Adrian Delija kiseb ftit aktar minn 7,700 vot, filwaqt li Chris Said kiseb ftit anqas minn 7,000, differenza ta' ftit aktar minn 800 vot. Kien ftit minuta qabel is-sija tal-ħadd filgħodu meta sar magħruf li Delija kiseb l-ikbar ammont ta' voti, b'ħafna partitarji tiegħu jinfexxu f'tiżbit għajjat uħruq ta' suffarelli. Kienet elezzjoni li saret f'konfużjoni sħiħa, b'Delija jikkonferma li għadu bla pjan fuq kif se jsib postu fil-Parlament. M'għandekx ma nafx pjan ta' kif dawk it-tesserati kollha li vvotaw le. Għandi pjan ċar. Ħadd ikseb is-siġġu, ma m'intix kap tal-Oppożizzjoni, kap tal-Partit. Għandi pjan ċar li diġà bdejna kif qatt qabel naħdmu fuq fil-ġurnetta li ġejjin ħankunu inħabbru kif dan ħajsir. U meta se tħabbar il-Parlament jiftaħ ġimgħatejn? Qabel il-Parlament, ovvjament, fil-ġurnett li ġejjin. U minkejja li kampanja blajta ta' mod ġdid, Delija qal li jkompli fuq il-passi li ħalla ta' qablu. Huwa jindirizza lil dawk miġbura fuq il-fosos ftit tal-minuti wara l-inħatar kap, huwa qal li se jkompli l-ġlieda li beda Simon Busuttil. Simon Busuttil. Il-ġlieda għal-verità u l-integrità. U din il-ġlieda għadha ma ntreħħitx imma ħankomplu nibduha. Bis-saħħa kollha, l-enerġija kollha, kuljum, kull ġurnata. L-attività fuq il-fosos tal-Furjana kienet mimlija tensjoni sa minn kmien is-sibt filgħodu. Fejn bla waqt One News safa wkoll fil-mira ta' partitarji nazzjonalisti u twaqqafna milli naħdmu waqt li oħrajn kellmuna ħażin. Xhieda tal-qasma fil-grupp parlamentari, id-deputati nazzjonalisti toddhom fuq ponot subajk. Konferma tal-anomazità bejn Delija u Busuttil li se jkun qed iżomm is-siġġu parlamentari, il-kap caretaker Simon Busuttil naqas milli introduċih bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan għal kontrarju ta' dak li seħħer snin u nofsilu, meta Lorenz Gonzi bħala l-kap uxxenti kien introduċa lis-suċċessur tiegħu f'diskors tal-okkażjoni. U qabel ħalla l-fosos kmien il-ħadd filgħodu, Delija reġa' indirizza lil partitarji tiegħu. Indirizz isteriku li fih kellu elementi profondi tal-passat, b'mod partikolari kliem l-eks kap nazzjonalista Edi Fenekadami. Turija ċara li l-mod ġdid tiegħu mhux xejn ġdid. Flimkien ħanaslu, flimkien ħajirbaħ is-sewwa, flimkien ħajirbaħ is-sewwa żgur.